Fix-xahar li jfakkar l-għarfien fuq il-vjolenza sesswali ġie mniedi ftehim fejn se jingħata fond ta' madwar 300,000 euro sabiex jiġu mgħejjuna nies li kienu vittmi ta' fastidju sesswali. Dan il-ftehim li huwa mifrux fuq 3 snin sar bejn il-Ministeru għas-Solidarjetà, l-Ġustizzja Soċjali, il-Familja u d-Drittijiet tat-Tfal u l-organizzazzjoni mhux governattiva Victim Support Malta. Sara Jane Mifsud minn Victim Support Malta spjegat kif fl-aħħar 7 snin l-organizzazzjoni għenet iżjed minn 250 familja permezz tas-servizzi li toffri. Aħna noffru terapija minn professjonisti ġifieri li għandhom ħafna esperjenza f'dan il-qasam, għandna wkoll dak legali ġifieri jistgħu jirrappreżentawhom fil-qorti dejjem jekk il-klijent jixtieq irressaq ir-rapport għall-qorti u għandna wkoll dak psikjatriku servizz li jingħata għal dawk li forsi għaddej minn żmien diffiċli iktar u għandhom bżonn aktar għajnuna. Barra minn hekk qalet li joffru wkoll servizz li jkun miftuħ 24 siegħa kuljum fejn dejjem hemm ħaddiema soċjali lesti biex jisimgħu u jgħinu minnu fih. Il-Ministru għall-Ġustizzja Soċjali Michael Falzon saħaq li permezz ta' dan il-ftehim il-Gvern se jkun qed jitratta suġġett li għal bosta snin kien ikkunsidrat bħala tabu. Huwa importanti li fis-soċjetà nipprovdu għal kulħadd. Kulħadd jagħmel parti mill-istess soċjetà. Qed nkunu ftit koraġġużi veru qed nitkellmu fuq vjolenza sesswali, qed nitkellmu fuq suwiċidju, qed nitkellmu fuq dik li hija perinatal mental health, imma huwa dak li għamilna verament soċjetà magħquda u solidarja ma' xulxin.